Il-Kumitat tal-Partit Nazzjonalista tal-Mosta approva b'mod unanimu mozzjoni biex il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija u tmexxija tal-partit jirreżenjaw u jerfgħu ir-responsabbiltà politika għaż-żewġ telfiet elettorali li ġarrab il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Sorsi fil-Kumitat Nazzjonalista tal-Mosta qalulna li l-erba' filgħaxija fil-laqgħa tal-Kumitat qablu li l-Kumitat għandu jirreaġixxi u jieħu vot dwar il-kriżi li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, il-membri tal-Kumitat ivvotaw b'mod unanimu f'mozzjoni u qablu li Delija u tmexxija tal-partit fosthom is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli u l-Kap tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista Pier Portelli għandhom jirreżenjaw. Kien il-President tal-Kumitat Nazzjonalista Norvin Spiteri li propona li għandhom iresqu mozzjoni dwar il-ġejjieni ta' Delija fit-tmexxija tal-partit. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista ikkonfermaw li Spiteri huwa persuna qrib sew tal-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Qal li din il-fazzjoni qiegħda tħeġġeġ lill-Kumitati Nazzjonalisti sabiex iresqu mozzjoni simili li ssejjaħ għar-riżenja tiegħu mitmun tal-partit. Spiteri huwa wkoll kanvażer tal-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Mezzola li wkoll ma tarax għajn majn ma' Delija. Fil-Mosta hemm sens kbir ta' rabja għal Delija minħabba li t-tmexxija tiegħu waslet biex il-Partit Nazzjonalista jitlef it-tmexxija tal-Kunsill Lokali tal-Mosta. Għaldaqstant, is-sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalulna li l-vot kontra Delija mill-Kumitat tal-Mosta ġej ukoll minħabba rabja li hemm għal Delija li bil-mod kif aġixxa ma għen xejn biex il-Partit Nazzjonalista iżomm il-maġġoranza fil-Kunsill. Il-vot tal-Kumitat kontra Adrian Delija ittieħed l-għada lid-deputati nazzjonalisti taw jumejn ċans lil Delija jara x'se jagħmel u jirriżenja mill-partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.